Fit-tmiem l-ewwel jum tas-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-Prim Ministru Robert Abela qal li rridu nżommu bilanċ tant delikat fil-mument bejn l-ekonomija u s-saħħa. F'kummenti lill-ġurnalisti, Dr. Abela qal hekk. Wieħed irid jaġġusta. L-ewwel nett aħna dejjem nimxu mal-parir li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa hija sitwazzjoni fluwida, wieħed irid jaġġusta għaċ-ċirkostanzi kif jiżvolġu. Naturalment, appell ewlieni wkoll li sar fil-Kunsill illum kien li ma nistgħux nagħlqu l-ekonomiji tagħna. Ġifieri rridu nżommu dan il-bilanċ tant delikat fil-mument bejn l-ekonomija u s-saħħa. Il-Prim Ministru saħaq li wieħed irid jaħseb mhux biss li jagħmel il-miżuri, iżda li dawn il-miżuri jkunu sostenibbli u li jaħsbu fl-immedjat u anke fit-tul. Qal li bħala pajjiż Malta tħares lejn iżjed infurzar. Pajjiżna dak li qegħdin naraw huwa li nżidu l-infurzar tar-restrizzjonijiet li diġà fisseħħ fost oħrajn billi nimmobilizzaw aktar pulizija fit-toroq, aktar forzi tal-ordni fit-toroq biex jiżguraw li hemm rispett lejn il-miżuri kollha li ħareġ il-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika dak u li ninkoraġġixxu aktar l-ilbies tal-maski. Fuq l-aġenda tal-ewwel jum tas-summit kien hemm ukoll il-ftehim mar-Renju Unit wara li fit-tmiem din is-sena jalaq il-perjodu transitorju bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. Il-Prim Ministru saħaq li dan il-ftehim m'għandux jintlaħaq akkosta kollox, iżda jrid jintlaħaq u jkun ta' ġej tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern antiċipa għal kull eventwalità. Aħna bħala Gvern antiċipajna dan il-pass għaliex qegħdin naħdmu qatih sabiex ikollna l-arranġamenti kollha fis-seħħ għall-eventwalità li sal-aħħar ta' din is-sena ma jintlaħaqx dak il-ftehim u allura jkollna sitwazzjoni fejn ikun hemm no deal xenarju.